Inaugurata l-fabrika ġdida tal-kumpanija Finestral li timmanifattura aperturi tal-PVC għad-djar. B'investiment ta' €1.5 l-Malta Industrial Parks allokat post fil-qasam industrijali ta' San Ġwan biex saret il-fabrika bi spazju ta' 1500 metru kwadru. Inaugura din il-fabrika l-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar Chris Cardona. Dr. Cardona faħħar l-iżvilupp li għamlet din il-kumpanija li 5 snin ilu bdiet topera b'3 ħaddiema u llum tagħti l-għajxin lil xejn inqas minn 36 ħaddiem. Spjega kif il-manifattura hija t-tieni qasam li tħaddem l-aktar nies, 11% tal-ħaddiema huma involuti fl-industrija tal-manifattura. Jeħtieġ insaħħu dan b'kampanji edukattivi bħal Make It li torjenta iżjed żgħażagħ biex tħajjarhom jitfgħu onqhom għax-xogħol fil-manifattura, saħaq il-Ministru Cardona. Min-naħa tiegħu id-direttur tal-Finestral Kenneth Azzopardi saħaq li l-kumpanija kienet kapaċi tinvesti għax żdiedet id-domanda għax-xogħol. Ovvjament kellna n-neċessità li nkabbru imħabba domanda kbira li kellna f'dan is-settur. Illum il-ġurnata il-PVC, l-UPVC, l-aperturi tal-PVC huma xi ħaġa li qed tkun domanda mingħand kulħadd. Mħabba raġunijiet ta' insulazzjoni għax illum kulħadd huwa konxu ta' energy efficiency. Illum il-kumpanija tagħna timmanifattura xogħol ta' kwalità anke billi tħaddem miżuri favur l-ambjent, saħaq is-Sur Azzopardi. Spjega kif il-fabrika topera b'enerġija rinnovabbli permezz ta' pannelli fotovoltaiċi u tirriċikla l-iskart li toħloq il-manifattura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.